L-eks imħallef Filip Xiberras fetaħ libel kontra l-ġurnal The Times of Malta wara l-pubblikazzjoni ta' żewġ artikli fejn qalu li huwa għamel pressjoni fuq it-Teżor sabiex jieħu pensjoni ta' membru parlamentari. Ir-rapporti qalu l-Dr. Xiberras ingħata privileġġ u ħa pensjoni riservata għal membri parlamentari u qalu wkoll li huwa stenna li l-Partit Laburista jitla' fil-Gvern sabiex japplika għal din il-pensjoni. F'risposta l-artikli l-avukat Andrew Xiberras qal li l-artikli ppubblikati fil-ġurnal u s-sit elettroniku tat-Times of Malta huma bla bażi mimlija inkorrettezzi u allegazzjonijiet libellużi. Dan kollu bid-detriment tar-reputazzjoni u integrità tal-eks imħallef Xiberras. Huwa sostna li sabiex persuna jkun eliġibbli għal pensjoni ta' membru parlamentari irid ikun serva fil-kariga għal xejn anqas minn 65 xahar, mentri min-naħa tiegħu Dr. Filip Xiberras serva l 93 xahar, 30 xahar aktar mill-kwota kif stipulata mill-liġi.